Ir-restawr tas-swar li jdawwar bosta nħawi ta' pajjiżna ilu għaddej b'mod intensiv għal numru ta' snin. Issa mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Artijiet u l-Gvern Lokali. Anke jekk ix-xogħol riskjuż tagħhom li hu mill-iżjed importanti, ħafna drabi jsir blaws daq ta' trombi. Waqt li n-numru ta' ħaddiema speċjalizzati ta' Rope Access Team fl-istess dipartiment u wieħed limitat, fl-aħħar snin il-ħidma tagħhom fissret iż-żamma ta' kilometri sħaħ ta' swar bħala parti mill-fortifikazzjonijiet fil-patrimonju rikk fl-istorja ta' pajjiżna. Min barra hekk, jintalab l-intervent tagħhom f'każi ta' emerġenza kif ġara fl-aħħar jiem fid-daħla tal-mina ta' Indwieli fil-limiti ta' Bormla, fejn kien qed jaqa' xi ġebel u allura kienu strumentali biex tneħħa l-periklu eżistenti. Iltqajna mal-grupp ta' xabbaturi mill-istess taqsima waqt li kienu qed jaħdmu fuq iswar fil-Furjana, qrib l-MSPCA b'ħafna paċenzja u dedikazzjoni kbira. Hawnhekk One News tkellem ma' Tony Mifsud, restawratur veteran u Rope Access Technician fl-istess dipartiment, li ilu jaħdem f'dan il-qasam għal dawn l-aħħar 35 sena. Ġejna mitluba mill-MSPCA kien qed jaqa' xi ġebel. Ġejna nneħħu il-ġebel li kien qed jaqa' u materjal ieħor biex inneħħu l-periklu peress li taħt is-sur hemm in-nies fimt jieħdu ħsieb il-klieb u hekk. U nneħħu l-periklu eżistenti li hemm bħalissa. U spjegalna kif hu l-kollegi tiegħu ilhom snin twal jaħdmu fuq ir-restawr tas-swar madwar Malta kollha, fl-impenn tal-Gvern biex dawn jinżammu f'kondizzjoni tajba għal ġenerazzjonijiet futuri. Mifsud kompla li xogħol hemm ħafna għalkemm mhux faċli. Kull ġebla li għandha l-istorja tagħha u tiġi trattata b'attenzjoni kbira. Għallinna li l-proġetti jistgħu jieħdu aktar żmien biex jitlestew minkejja l-ħeġġa u l-impenn ta' dawk involuti. Ix-xogħol fuq is-swar ma' ġenb l-MSPCA u parti minn sensiela ta' proġetti li qed isiru madwar il-pajjiż, bil-għan li jiġu mħarsa wħud mill-aktar monumenti storiċi importanti f'Malta.